Fl-Aġenzija Wayserv saru bidliet kbar li bidlu l-mod kif din topera u twettaq l-obbligi tagħha. Dan ħareġ waqt laqgħa tal-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrit pubbliċi fil-Parlament li l-ħamis filgħodu kompla jiddiskuti rapport dwar loti ta' kuntratti mill-Ene Malta lill-kumpanija Electrogas. Fost ix-xhieda li taraw kien hemm l-eks kap eżekuttiv tal-Aġenzija Wayserv Jonathan Sherry u tkellem dwar x'kienet is-sitwazzjoni tal-istess aġenzija qabel l-2013 li qal li kienet fi stat ta' abbandun. Pereżempju l-inċeneratur tal-Marsa kien jaħdem xahar iva u xahar leb, karkassi mitluqin fil-bitħa tal-inċeneratur u ġol freezers li kienu jinkrew minn żmien għal żmien. Kienu jgħidulna pereżempju li l-matab magħluqa imma fil-fatt kienet jintrema l-iskart fi żwejra. Huwa semma dan u aktar nuqqasijiet tal-Aġenzija qabel inbidel il-mod ta' kif din taħdem. Sherry kienet jixed minħabba li kien membru tal-bord tad-diretturi tal-Korporazzjoni Ene Malta bejn Mejju tal-2013 u Marzu tal-2014. Huwa kien irreżenja minn dan l-inkarigu minħabba x-xogħol li kienet jagħmel fil-Wayserv. Il-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari dwar il-ħatriet pubbliċi kienet ikkaratterizzata minn imġiba arroganti min-naħa tad-deputati nazzjonalisti lejn ix-xhieda u lejn id-deputati Laburisti li wkoll jagħmlu parti minn dan il-Kumitat.